Għexieren ta' persuni dal-għodu nġabru ħadu sem f'mixja ta' protesta dwar is-sitwazzjoni fil-Marsa. Ir-residenti tal-Inħawi li mxew fatta toroq ipprotestaw kontra dik li sejħu żieda fil-kriminalità mingħata ta' immigranti irregolari. Tul din il-mixja spikkaw l-bnadar Maltin u b'banner b'messaġġ fuqu li jgħid dinjità u sigurtà għall-familji Maltin. Ir-residenti tal-Inħawi fissru tħassib tagħhom dwar is-sitwazzjoni. Qalu li minħabba n-nuqqas ta' sigurtà, partikolarment fil-għaxija ma tkunx tkomdu toħroġ għal passiġġjata fl-Inħawi. Jiena ġejtaw għax nixtieq Marsa 20 sen ilu. Marsa li n-nies tkun komda, tkun rilassanti, toħroġ barra bis-siġijiet kif nafuhom qabel, illum malli jsiru s-6 u nofs it-toroq jitbatlu. Litteralment jitbatlu. In-nies għandha ċerta biża' qed bati minn ċertu biża'. L-affarijiet bil-mod wis. U ma jistax ikun nibqgħu sejrin hekk. Aw ħafna laqqas it-tfal ma jħallu joħorġu barra. Jiena laqqas il-Knisja ma mmur, xi ngħaddi minn qudiemhom on both sides of the road qegħdin iħarsu lejk isek qiegħda fuq xi platform iħarsu lejk. U qatt dar ħafna abbużi pereżempju li jagħmlu mal-bibien tan-nies eċetera eċetera. Għal daqshekk biex l-awtoritajiet jieħdu iktar ħsieb għall-futur ta' uliedi u t-uliedi. That's all. Preżenti għal din il-mixja kien hemm ukoll il-kap tal-Patriotti Maltin Henry Battistino u Norman Lowell. Il-mixja tilqet minn ħdejn il-Marsa Scouts Group u komplet minn triq iż-Żwart għal triq Nerik Sakko u baqgħet sejra saħdejn il-Knisja. Il-ħamis li għaddat minn kunsilli lokali l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali u l-organizzaturi infushom tal-protesta qalu li ma kinux se jattendu għal din il-mixja wara li sostnew li din inħatfet minn elementi estremi. Is-sindkitat mill-lokalitajiet qalu l-gvern sema l-vuċi tagħhom u tar-residenti u x-xogħol fil-lokalitajiet issa sar u diġà beda jinħass impatt. Sostnew li se jibqgħu kommessi biex dan ix-xogħol jibqa' jsir u fejn ikun hemm bżonn jerġgħu jwasslu leħen ir-residenti mal-gvern.